Il-Piggy Bank Campaign hija ħaġa importanti ħafna għax b'mod ta' ħafna studenti billi kulħadd jagħti €2 tista' tgħin ħafna tfal fil-bżonn. L-istrina għalija hija opportunità biex nies batuti jistgħu jirċievu għajnuna. Dawn huma żewġ studenti minn 800 fis-seminarju tar-Rabat li laqgħu lill-President ta' Malta bħala parti mill-kampanja tal-Piggy Bank b'risq il-Malta Community Trust Fund. Matul iż-żjara l-President Miriam Spiteri de Bono qalet li l-istudenti li ta' kuljum għandhom ikunu grati tal-li qamu b'saħħithom iżda wkoll għandhom ikunu konxi tar-realtajiet differenti. Qalet li l-appell tagħha mhux għażminijiet ta' festi biss. Nduru madwarna naraw ftit kemm ikun hawn minnu inqas ix-xurtijat minna għaliex il-bniedem huwa fraġli ħafna, illum taf tkun f'saħħtek u għada ma tkunx. U naraw kif nistgħu ngħinu lil xulxin. U nrawmu l-imħabba l-ħadd ieħor fiż-żar tagħna. Tkellem ukoll l-Arċisqof Charles Cicluna. Hija okkażjoni sabiħa l-żjara tal-President tar-Repubblika biex it-tfal tfakkarhom fid-dover tagħna li nkunu persuni ta' għożża xulxin. U l-istrina hija okkażjoni fejn aħna l-Maltin u l-Arċin ninġabru flimkien u ngħinu lil min li żjed għandu bżonn. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-kelma seminarju tirreferi għal meta wieħed jiżra u li f'dan il-każ din l-inizjattiva qed tgħallem lit-tfal li jkunu hemm mal persuni oħra. Tem li t-tfal għandhom rwol uniku u s-sistema edukattiva għandha toffri wkoll spazju biex tgħallem lit-tfal dwar realtajiet oħra.